fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Din nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għar-Ruħ Espedito Portelli. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal-misteri għaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Atina mulej li d-dinja timxi skont l-ordni tiegħek għal paċi tagħna u li l-Knisja tiegħek tqimek ferħana fis-sliem bibnek Ġesu Kristu Sidina li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Ikun imbirek Alla u missier Sidna Ġesu Kristu li fil-ħniena kbira tiegħu raġa' wilidna għal tama ħajja bil-qawmien ta' Ġesu Kristu mill-imwiet u għal-wirt li la jitħassar, la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt u merfuħ għalikom fis-sema għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa ta' Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher fl-aħħar taż-żminijiet. Għalhekk għandkom għax tifirħu, imqar jekk issa għal ftit żmien ieħor jeħtieġilkom titniktu taħt ħafna provi. Bħalma d-deb li jintemm jgħaddim il-prova tan-nar, hekk tgħaddim il-prova l-fidi tagħkom li tiswa aktar mid-deb biex ikun jistoqilha tasal għat-tifħir, għall-glorja u għall-ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Lilu għalkemm ma rajtuhx intom tħobbuh, fih għad li issa m'intomx tarawh, intom temnu, fih intom tifirħu f'ferħ glorjuż li ma jistax jitfisser waqt li tiksbu l-għan tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Ħajr lill-Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu ngħidu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ir-rott ħajr lill-mulej qalbi kollha. Fil-laqgħa tat-tajbin flimkien miġbura. Kbar huma l-emejjel tal-mulej ifittxuhom dawk kollha li jitaxqu bihom ngħidu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Ħajati lejxin lil min jibża minnu, jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Wera lil poplu tiegħu il-qawwa ta' jemilu, meta qassam lilhom art il-ġnus, ngħidu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Bad jifdel il-poplu tiegħu, waqqaf għal dejjem il-patt tiegħu. Qaddis u tal-biża u ismu, għal dejjem jibqa' t-tifħir tiegħu, ngħidu. Il-mulej jiftakar għal dejjem fil-patt tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. Ġesu Kristu għad li kienani ftaqar minħabba fikum sabiex intom tistanu permezz tal-faqar tiegħu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien waqt li Ġesu
kien se jaqbad it-triq, mar fuq u jaġġel, niżel arkub tejħ quddiemu u qallu: Mallem tajjeb, x'għandi nagħmel biex nikseb il-ħajja ta' dejjem? Ġesu qallu: Għaliex qiegħed issejjaħ li tajjeb? Ħadd ma hu tajjeb li falla biss. Int il-kmandamenti tafhom: la toqtolx, la tiżnejx, la tisraqx, la tixxitx fil-falz, la tieħux bil-qerq dak li jew ta' ħaddieħor, weġġaħ lil missierek u l-ommok. U dak wieġbu qallu: Mallem, jien dan kollu ilni nħarsu minn żgħożiti. Imbagħad Ġesu xeħed fuqu ħarsa ta' mħabba u qallu: Ħaġa waħda tonqsok, mur bih li għandek, għatih lill-fqar u jkollok teżor fis-sema. Imbagħad ejja u imxi warajja. Imma l dan il-kliem ir-raġel qarras wiċċu u telaq qalbu sewda għaliex kellu bosta ġid. Ġesu imbagħad ħares ħarsa madwaru u qal lid-dixxiepli tiegħu: kemm jibsa għall-onja li jidħlu fis-saltna ta' Alla. Id-dixxiepli staġbu għal din il-kelma, imma Ġesu reġa' qalilhom: kemm jibsa wliedi li wieħed jidħol fis-saltna ta' Alla. Eħfef li ġemel jgħaddi minn għajn tal-abra milli wieħed għani jidħol fis-saltna ta' Alla. Huma staġbu wisq aktar u bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: mela min jista' jsalva? Ġesu ħares lejhom u qalilhom: għal bnedmin dan ma jistax ikun, imma għal Alla iva, għax għal Alla kollox jista' jkun. Il-kelma tal-mulej. Mallem, x'għandi nagħmel biex nikseb is-saltna ta' Alla? Din hija d-domanda partikolari u komuni anki għalina. Imma hawnhekk fil-profondità tagħha hemm żball fil-mentalità ta' dan ir-raġel u fil-mentalità tiegħi u tiegħek. Ħafna drabi naħsbu li s-saltna ta' Alla nista' niksibha. Ħafna drabi naħseb li s-saltna ta' Alla niksibha b'kemm noqgħod nitlob, b'kemm nobdi l-liġijiet, b'kemm nobdi l-kmandamenti. Infatti dan ir-raġel x'in Ġesu ifakru jgħidlu: għejx il-ħajja normali, ħabib. Imxi fuq il-kmandamenti, x'jgħidlu? Dawn jien ilni nobdihom sa minn żożiti. Jien f'dawn fihom perfett. Imma mbagħad Ġesu jinżel aktar fil-fond u jgħidlu: imma qalbek ma xi marbuta mal-ġid li għandek, jew qed tfittex tassew li tħobb lil Alla. U kif tħobb lil Alla? Meta inti kontinwament tpoġġi ħajtek f'idejh, tafda fih. Dan huwa dak li qiegħed jitlob minna l-mulej Eżjes. Ejjew ma naħsbux li s-saltna ta' Alla, is-saltna ta' Alla tiġi mogħtija lilna. Is-saltna ta' Alla, l-imħabba ta' Alla, Alla jagħtilna mingħajr ma jistenna xejn minn għandi jew minn għandek. Imma s-saltna ta' Alla nintebaħ biha minn kemm inkun naf fejn, kif jgħid il-Malti, fejn qed tħabbat qalbek. Qalbek qed tħabbat mal-ġid li għandek jew il dak Alla li inti qed tfittex u trid tħobb.
Il-kelma tal-mulej li għadna kemm smajna timlina bit-tama għaliex għal-Alla ma hemm xejn li ma jistax isir. Alla huwa dejjem lest li jurina imħabtu. Għalhekk qalbna qawwija nitolbuh u ngħidulu xerret fuqna it-tieba tiegħek mulej. Xerret fuqna it-tieba tiegħek mulej. Għall-Knisja ħatkattar fija l-att ta' dawk li ħallu kollox biex jimxu wara Kristu fil-faqar, fis-safa u fl-ubbidjenza. Nitolbu xerret fuqna it-tieba tiegħek mulej. Nitolbu biex isseħħ il-paċi fl-Ukranja, biex aktar popli ma jkomplux isofru ħalli jgħixu fis-sliem u l-paċi bejniethom. Nitolbu. Għalina il-kol nitolbuk mulej biex teħlisna minn kull rabta żejda mal-ġejt tal-art imma narfu ninqdew bih biex nuru l-imħabba tagħna lejn xulxin. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija nitolbuk mulej bierek il-familji tagħna. Għati l-għajnuna meħtieġa lill-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Għamel li huma jsibu il-faraġ u l-għajnuna. Nitolbu. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla għalik kollox jista' jsir. Nissel f'qalbna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nagħmlu dak li inti tgħidilna. Inti tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. U Alla, inti tatina l-ġid tal-art biex minnu inġibulek l-offerti tagħna u inti tilqaħħom għax taf li aħna nofruhomlok bħala għaddejja mogħtijin għas-servizz tiegħek. Fil-ħnina tiegħek għamel li bħalma dawn l-offerti jiswew ta' mertu għalina qudiemek, hekk ukoll insibuhom ta' ġid biex niksbu il-premju tas-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li inti battulna bħala Salvatur u feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwietu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u bixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdejt li jibqa' dejjem. Id-dem li jxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistannewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalek aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għali xoġbok til-qana għawn qoddimek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu biex is-saltna ta' Alla li hija saltna ta' paċi u mhux ta' gwerer, is-saltan tas-sew fostna. U ngħidu: missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħinna għalina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
nitolbu. Tmajtna mulej bli kelli salvana, il-sagrament li bieħ fil-ħnina tijek ta' jixna fuq din l-art, fit-tiba tijek għamel li permezz tiegħu ikollna sem fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus Siedna. Nejdu fl-imkien tlet evangelijiet nofruhom hekk għall-paċi kif ukoll għal dawk il-persuni li llum se jersir fuqhom xi intervent fl-isptarijiet tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, sultana tal-familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.